Il-klibbis il-gvernijiet għal ma ġabx l-istess. Il-klibbis tal-gvernijiet xabu minn qudiem ngħidu t-talba li għalek tridilhom nies. Għaddin nisir speech tagħhom tal-partit.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U tjeżiż dan il-lejl qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu għadda mill-mewt tal-ħajja. Il-Knisja tistieden lill-ulida kollha mxerda mad-dinja biex jinġabru ħalli jisru u jitolbu flimkien. U jekk il-Għid tal-Mulej infakruh bis-smieħ tal-kelma ta' Alla u biċ-ċelebrazzjoni tal-misteri tiegħu, aħna nimtlew bit-tama li nissieħbu ma' Kristu fir-reb tiegħu fuq il-mewt u li ngħixu miegħu f'Alla. Nitolbu. U Alla li permezz ta' ibnek xħett fil-fidili tiegħek in-nar u d-dija tiegħek, għaddes dan in-nar ġdid u għatina li f'din il-festa tal-Għid nitħeġġu b'xewqat qaddisa biex iseħħilna naslu b'qalb safja fis-sema għal festa bla tmiem fid-dawl tiegħek ta' dejjem bi Kristu Sidna. Kristu il-bieraħ u llum, l-Alfa, il-bidu u tmiem, l-Alfa u l-Omega, tiegħu iż-żminijiet u l-eternità, lilu kull glorja u seta għal dejjem ta' dejjem. Il-pjagi tiegħu qaddisa u glorjużi. Ħarisna u jżommna. Kristu il-Mulej. Amen. Dawl ta' Kristu li qam glorjuż mill-Imwiet, mill-qlub u l-fema tagħna ikeċċi id-dlamijiet.
id-dawl ta' Kristu. Id-dawl ta' Kristu. Il-Mulej jkun fomok u f'qalbek biex ixxandar kif jixraq it-tħabbira tal-Għid. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.
heles mit-Imwiet li ħakmu. Ifraħu kolom l-Knisja maqsa, kollha mżejna bid-dija ta' dawlek sabiħ. U ħajidlu l-ħitan ta' dan it-tempju, mlajjat ta' feħ tal-poplu miġbur fih. U intom ħudi eżis l-inġbaltu hawn fid-dija tal-aġeb ta' din il-mixela ħaddisa. Nitlobkom biex flimkien miegħi insejħu fuqna l-ħnina ta' Alla li jista' kollox. U bħalma hu li bla ma jistħoqli oġbu jilqani fl-ordni ta' djakni. Ekku kol issa jimlini bid-dawl tiegħu għandem sal-aħħar it-tifħil ta' dan il-blandum. Il-Mulej ma'kom. Nerfa'w qlubna l-fuq. Niżgħar il-Mulej Alla tagħna. Sewwew xira tas-sew li b'qalbna u ruħna kollha. Nerfa'w leħinna biex infaħru l-Alla li ma jitilx, il-Missier li jista' kollox u lil Sidna Ġesu Kristu ibnu l-waħdini. U ħalla salina lill-Missier etern id-dejn li kien għamel Adam. U bid-demm għażiż tiegħu li xerbet għalina. Ħassar il-kidba tal-kundanna li ħadna fil-bidu. Araw qegħdin nagħmlu l-festa tal-Għid meta nqatel dak il-ħarru veru li demmu jikkonsakra l-blan il-bibien tal-fidili. Dan huwa il-lejl li fih żmien ilu jintħrix lill-Missierijiet nawlu li Israel mill-Eġittu. U għaddejthom fl-inxif mill-baħar tal-Qasab. Dan mela huwa l-lejl li fih tkeċċew it-tlamiet ta' dnubietna permezz tal-kolonna tan-nar. Dan huwa l-lejl li fih fid-dinja kollha min jemmen fi Kristu jqaċċad kull rabta ħażina. Jeħles mid-dalma ta' dnubietu, jikseb il-grazzja u jissieħeb mal-qaddisin. Dan huwa il-lejl li fih Kristu qiegħed il-jasar tal-mewt u għamlet bih fuq is-seta tal-ħażen. Xi
imħabba u salima bħala biex tajt l-libnek stess għal-mot ħalli tifdil il-min kien il-sir. Kem tassew ma setax inħala bid-nub ta' Adam biex tħassar bil-mewt ta' Kristu. Xi ħtija ħinja kienet la darba sħaqilna f'eddej kbir bħal dan. Jalla mela bil-misteru ta' dan il-lejl għaddis jinħeret il-ħasen titnaddaf kull ħtija jissaffa kull min waqaf id-nub u jimtela bil-fer kull min nikket. Xlejl ta' bil-ħaħini meta l-ħwejjeġ tas-sema jingħaqdu ma' talat. Dak li hu tal-Alla ma' dak li hu tal-bniedem. Bratta ħajra l-grazzja ta' dan il-lejl il-għamela missir għaddis. L-offerta solenni ta' dan il-blandum ma'mul mix-xema tan-naħal. Din l-offerta qed tagħmililek il-Knisja mqadsa permezz tal-ministri tagħha bħala sagrifiċċju ta' tifħir ta' filgħaxija. Għalhekk Mulej nitolbuk biex dan il-blandum ikun sakrat f'ġismek, jibqa' jeqret sal-aħħar bla qiegħda id-dlamijiet ta' dan il-lejl. Jintilgħu bħala fwieħed quddiemek ħajsir ħaġa waħda mad-dar tas-sema. Jalla il-kowba ta' filgħodu x'in jisbaħ issibu għadu jabgħat. Dik il-kowba li qatt ma tgħid jiġifieri Kristu ibnek li meta mill-Imwiet xerret id-dawlu slim fuq il-nedmin kollha u issa jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. U tjeżis, aħna għatajna bidu solenni għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-lejl qaddis. Ejjew issa ninġabru f'qalbna ħalli nisemgħu il-kelma ta' Alla. Indawru ħsibijietna fuq dak kollu li fl-imoddi Alla għamel biex jisalva lil poplu tiegħu. U kif l-aħħar batinna lill-Ibnu biex jifdina. U nitolbu biex dan l-emil ta' salvazzjoni li hu l-misteru tal-Għid tagħna Alla jwaslu sal-aħħar sal-fidwa sħiħa. Nitfu x-xemat. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi.
Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art, u kienet l-art ta' ħwit u baħħ, u d-dlam kien fuq wiċċ l-abissi u fuq wiċċ l-ibħra kien jittajjar l-Ispirtu ta' Alla. U qal Alla, ħajkun id-dawl, u d-dawl sar, u ra Alla d-dawl li kien tajjeb, u Alla firet id-dawl mid-dlam. U d-dawl Alla semmih jum u d-dlam sejjaħlu lejl. U dalam u sebaħ l-ewwel jum. U qal Alla ħajkun hemm medda f'nofs l-ilmijiet u tifret l-ilma minn ilma. U Alla għamel il-medda u firet l-ilma ta' taħt il-medda mill-ilma ta' fuq il-medda. U hekk sar. U l-medda Alla semmija sema. U dalam u sebaħ it-tieni jum. U qal Alla ħajinġemgħu naħa waħda l-ilmijiet ta' taħt is-sema u jidher l-inxif. U hekk sar. U sejjaħ Alla l-inxif art u l-ġema tal-ilma sejħilha baħar. U Alla ra li kollox kien tajjeb. U qal Alla ħadd nibbek l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija, siġar li jagħmlu l-frott biż-żerrija ġo fih skont għamliethom fuq l-art. U hekk sar. U nibtet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija skont għamlietu u siġar jagħmlu l-frott biż-żerrija skont għamlietu. U ra Alla li kien tajjeb. U dalam u sebaħ it-tielet jum. U qal Alla ħajkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex jifirdu l-jum mill-lejl u jkunu sinjali għat-tqassim taż-żminijiet, tal-jiem u tas-snin. U jkun hemm imnariet fil-firxa tas-sema biex idawlu l-art. U hekk sar. U għamel Alla iż-żewġ imnariet il-kbar, l-imnara l-kbira biex triġi l-jum u l-imnara żgħira biex triġi l-lejl u l-kwiekeb. U Alla qiegħdhom fil-firxa tas-sema biex jiddu fuq l-art u jiriġu l-jum u l-lejl u jifirdu d-dawl mid-dlam. U Alla ra li kien tajjeb. U dalam u sebaħ ir-raba' jum. U qal Alla jiżet l-ilma b'kotra ta' ħlejjaq ħajjin u jittajru tjur fuq l-art fil-wesa ta' smewiet. U Alla ħalaq il-ħut il-kbir u l-annimali kollha li jitkaxkru li bihom miżgħut l-ilma skont ġenshom u t-tajr bil-ġwienaħ skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U berikhom Alla u qalilhom weldu u oktru u imlew l-ilma tal-ibħra u joktor it-tajr fuq l-art. U dalam u sebaħ il-5 jum. U qal Alla ħadd nissel l-art ħlejjaq ħajja skont ġenshom, bejjem tad-dar, annimali li jitkaxkru u bejjem selvaġġi skont ġenshom. U hekk sar. U għamel Alla il-bejjem selvaġġi skont ġenshom u l-bejjem tad-dar skont ġenshom u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U qal Alla ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbietu, fuq xbija Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikhom Alla u qalilhom nistlu u oktru u imlew l-art u waħkmuha u saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla araw jintajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frott biż-żerrija
dawn kollha jkunu Alla għajxin tagħkom u l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art u fihom nifs il-ħajja nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar Alla għajxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u wara kollox kien tajjeb ħafna. U dalam u sebaħ is-sitt jum. U hekk lestew is-sema u l-art bit-tamir kollu tagħhom u fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel. U waqaf fis-seba' jum mix-xogħol tiegħu li kien għamel. Il-kelma tal-Mulej. It-tiba tal-Mulej imliet l-art flimkien. It-tiba tal-Mulej imliet l-art. Sewwa il-kelma tal-Mulej kollox bil-fedeltà huwa għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tiba tal-Mulej mimlija l-art. Bil-kelma tal-Mulej saru smewwiet u b'nifs fommu it-tiżjin kollu tagħhom bħal fġarra l-Imwiet ġabar u l-ibħra kbar f'imħażen. Ħin il-ġens lill-Mulej u Alla tiegħu, il-poplu li għażel burtu mill-logħli ta' smewwiet ħares il-Mulej u jara il-bnedmin kollha. Ruħna tixxenna għal-Mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna ħadd tkun Mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fik hi t-tama tagħna. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tqassam bordni tal-għaġeb l-emejjel kollha tiegħek. Għamel lill-mifdijin tiegħek jifhmu lill-ħolqien fil-bidu tad-dinja. Ma kienx hemm aqwa u akbar minn dak li seħħ fil-milja ta' żminijiet bis-sagrifiċċju tal-ħaruf tal-Għid tagħna li hu Kristu li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien, il-Mulej qal lil Mosè: għax issejjaħ lili, għid lill-ulied Iżrael jerfgħu t-tinet tagħhom u jitilqu. U int għolli l-ħatar tiegħek u mittidek fuq il-baħar u oforqu. U li Iżrael imbagħad jaqsmu fin-niexef f'nofs il-baħar. U ara, jiena nwebbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom u nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn u l-eżerċitu tiegħu kollu, bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jiena l-Mulej, meta nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn, bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad l-anġlu ta' Alla li kien miexi quddiem it-tinet ta' Iżrael telaq u mar warajhom. U l-kolonna ta' sħab minn qudiemhom marret għadet warajhom u ġiet bejn it-tinet tal-Eġizzjani u t-tinet ta' Iżrael. Kien hemm sħaba u dlam u għadda l-lejl bla ma ħadd minnhom seta' jersaq wieħed lejn l-ieħor. Mosè mett idu fuq il-baħar u l-Mulej reġġa' lura l-baħar b'riħ qawwi mill-vant matul il-lejl kollu. Il-baħar ixxotta u l-ilmijiet inferqu.
Mbagħad uliet Iżrael daħlu fin-niexef f'nofs il-baħar. L-Imwiet kienu għalihom qishom ħitan fuq il-lemin u fuq ix-xelluk. L-Eġizzjani marru warajhom u daħlu f'nofs il-baħar, iż-żwiemel kollha tal-Farawn, il-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Fis-sara ta' filgħodu, il-Mulej minn ġol kolonna tan-nar u sħaba xeħed ħarsa fuq it-tinet tal-Eġizzjani u ħarbathom. U xekkel ir-roti tagħhom u bid-batija setgħu imexxuhom. Mbagħad l-Eġizzjani bdew jgħidu: ħa naħarbu minn quddiem Iżrael għaliex il-Mulej qiegħed jiġġieled kontra l-Eġizzjani. Il-Mulej qal lil Mosè: mitt idek fuq il-baħar u l-ilma jerġa' lura fuq l-Eġizzjani bil-karrijiet u r-rikkieba tagħhom. U Mosè mett idu fuq il-baħar u ma sbieħ il-jum il-baħar raġa' lura fejn kien qabel u l-Eġizzjani huma u jaħarbu sabu ruhom fih. Hekk il-Mulej gerbibhom f'nofs l-ilma. L-ilmijiet reġgħu lura u għarqu l-karrijiet u r-rikkieba tal-eżerċitu kollu tal-Farawn li kienu ġejjin warajhom fil-baħar. Anqas wieħed ma baqa' minnhom. U wlied Iżrael għaddew fin-niexef f'nofs il-baħar u l-ilmijiet kienu għalihom bħal ħitan, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Dakinhar il-Mulej salva lill-Iżrael minn id l-Eġizzjani u Iżrael ra l-Eġizzjani mejta fuq xatt il-baħar. Ra Iżrael kull ma għamel il-Mulej lill-Eġizzjani bil-qawwa ta' driegħu. U beża l-poplu mill-Mulej u emmen fil-Mulej u f'Mosè il-qaddej tiegħu. Imbagħad Mosè flimkien ma' wlied Iżrael għandna din l-għanja lill-Mulej u qalu: Nani lil-Mulej għax tkabbar bis-sib. Flimkien? Nanni lil-Mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Żwiemel u rikkieba għaddabhom fil-baħar. Qawwieti u għanjiet il-Mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Dan huwa Alla tiegħi u lilu nfaħħar, Alla ta' missieri u lilu nolli. Il-Mulej gwerrier Jaħwe ismu, l-imriekeb tal-Farawn u qawwietu tefaħħom fil-baħar, l-aħjar fost il-gwerriera tiegħu f'baħar il-qasab għarraqhom. Belaħħom l-irdum bħal ġebla niżlu fil-qiegħ. Lemintek Mulej issebħet fil-qawwa. Lemintek Mulej tfarrak il-għadu. Lill-poplu tiegħek int twasslu u tħawlu fuq il-muntanja il-wirt tiegħek, l-imkien Mulej li int għamiltu għamartek, il-maqdes Sidi li ħejjew idejk, il-Mulej saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu u Alla aħna għandna nħossu sal-lum il-qawwa tal-ġubiet tiegħek tal-imoddi għax dak li l-eminija setana tiegħek għamlet ma' poplu wieħed meta ħlistu mill-jasar tal-Farawn. Issa qiegħed tagħmlu għas-salvazzjoni tal-ġnus bl-ilma ta' tnissil ġdid fil-Magħmudija. Għamel il-bnedmin kollha tad-dinja jingħaqdu ħaġa waħda ma' wlied Abraham u jiksbu d-dinjità sħiħa tal-poplu li jintażilt għalik bi Kristu Sidna.
Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-Mulej: Intom li bikom il-għaġġ, ejjew għall-ilma. Intom ukoll li m'għandkomx flus. Ejjew, ixtru u kulu b'xejn, inbitu ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tieklu tajjeb, u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Għatuni widen u ersqu lejja, isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu l-favuri imweda lil David. Ara, jien qed tuxud fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fuq il-popli. Int ġens li ma tafx bih is-sejjaħ, ġnus li ma jafukx jiġru lejk, minħabba fil-Mulej Alla tiegħek, il-Qaddis ta' Iżrael, għax lilek żejjen bil-ġieħ. Fittxu l-Mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femietu. Ħajerġa' lura ant il-Mulej u jħenna liħ, ant Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femijiet tiegħi mhumiex femijietkom u t-triqat tiegħi mhumiex triqatkom, oraklu tal-Mulej. Għax daqskemm huma ogħla smewiet mill-art, daqshekk ieħor huma triqati il fuq minn triqatkom u l-femijiet tiegħi mill-femijiet tagħkom. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewiet u ma jerġgħux lura minejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerrija lil min jiżra u l-ħobs lil min jiekol, hekk jiġri minn kelmti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li jogħġob lili u temm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-Mulej. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lijun tas-salvazzjoni. Flimkien? Ara, Alla s-salvazzjoni tiegħi. Jien nittama u ma jkollix mniex nibża, għax qawwieti u għanjieti hu l-Mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Roddu ħajr lil-Mulej, sejħu ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru li ismu huwa fil-għoli. Għannu lil-Mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ, għanni int li tagħmmar f'Sion, għax kbiru f'nofsok il-Qaddis ta' Iżrael. Li tolbu u Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti waħdek it-tama tad-dinja. Fom il-profeti tiegħek inti ħabbart minn qabel il-misteru li seħħu fi żminijietna. Ħares lejna bisliem u qawwi x-xewqat tal-poplu tiegħek.
għaliex ħadd mill-fidili tiegħek ma jista' jimxi l-qudiem fit-tajjeb jekk ma tkunx inti stess li tnebħu bi Kristu Sidna. Qari mill-ktib tal-profeta Eżekjel. Ġietni il-kelma tal-Mulej u qalli: O bniedem, meta d-dar ta' Iżrael kienu għadhom farthom huma tebbawha bl-imġiba tagħhom u bemilhom. U jiena ferrajt ilti fuqhom minħabba fid-demm li xerdu fl-art u minħabba fl-idoli li bihom ċabsu l-art. Xerritthom fost il-ġnus u huma xterdu mal-artijiet. Għamilt ħaq minnhom skont imġibthom u skont riqathom. Meta marru fost il-ġnus, kull fejn marru kasbru ismi l-qaddis. Hekk li n-nies bdew jgħidu għalihom: dan hu l-poplu tal-Mulej li kellhom joħorġu minn artu. Imma jiena bżajt tal-ismi l-qaddis li wlied Iżrael kasbru fost il-ġnus fejn marru. Għalhekk ngħidilhom lid-dar ta' Iżrael: dan jgħid Sidi l-Mulej, mhux minħabba fikom sejjer nagħmel dan dar Iżrael, iżda minħabba f'ismi l-qaddis li jintom kasbartu fost il-ġnus fejn mortu. Jien inqaddes ismi l-kbir imkasbar minnkom fost il-ġnus li f'nofshom kasbartuh. U l-ġnus ikunu jafu li jiena l-Mulej meta nuri qdusiti fikom quddiem għajnejhom, oraklu ta' Sidi l-Mulej. Meta neħodkom minn fost il-ġnus u niġmakom mill-artijiet kollha u nerġa' indaħħalkom f'artkom. U rrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom, mill-idoli kollha tagħkom insaffikom u nagħtikom qalb ġdida u ruħ ġdida nqieġġa fikom. U nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam floka. U nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li żommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom u tagħmru fl-art li tajt il-missirijietkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u jiena nkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-Mulej. Ruħi għaċċana l-Alla, għal-Alla l-ħaj, meta niġi u nara wiċċalla. Kif kont nimxi lejn it-tabernaklu tas-sebħ, sad-dar ta' Alla, fostajta ta' ferħu taratti l-ħajr, qalb folla ferħana. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni, iwasluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-erejjex tiegħek. U nidħol ħdejn l-artal ta' Alla, ħdejn Alla ferħ u għena tiegħi u rrodlok ħajr biċ-ċetra, o Alla, Alla tiegħi.
nitolbu u Alla li qatt ma titbiddel daw li qatt ma jgħib fit-tiba tiegħek ħares lejn il-misteru kollu tal-Knisja u għamel li seħħ aktar bis-sliem il-pjan tiegħek tal-salvazzjoni tal-bniedem skont ma ħejjejtu insa minn dejjem. Ħatara u tifhem id-dinja kollha li kull ma tġarraf jerġa' jinbena u kull ma qdiem jiġġedded u kollox jerġa' jsir sħiħ bi Kristu Sidna. Gloria in excelsis Deo. Sanctus
nitolbu. O Alla inti ddawwal dan il-lejl qaddis bis-Sibt tal-Qawmien tal-Mulej mill-Imwiet. Għajjem fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-adozzjoni biex aħna niġġeddu fir-ruħ u fil-ġisem u naqduk b'qalb safja bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-littra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-Magħmudija sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-Imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmien tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna issallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub sabiex ma nkunux aktar il-siera ta' dnub. Min imut jeħles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemnu wkoll li għad ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-Imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt ma għadix taħkem fuqu. U li miet darba għal dejjem għad-dnub u issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-Mulej. Missier, inwassallek l-aħbar it-tajba tal-Alleluja. Alleluja.
Is-saħħa tal-Mulej seħdan, ħaġa tal-aġeb f'għajnejna. Flimkien? Alleluja, Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Kmieni mas-sebħ tal-ewwel jum tal-ġimgħa, in-nisa marru ħdejn il-qabar u ħadu magħhom il-fwejjaħ li kienu ħejjew. Huma sabu l-ġebla mgerba minn quddiem il-qabar, imma meta daħlu fih, il-katavru tal-Mulej ma sabuhx hemm. U kif kienu mħassbin fuq dan, f'daqqa waħda derulhom quddiemhom żewġ tirġiel libsin il-bies jiddi. In-nisa mimlijin bil-biża' baxxew għajnejhom lejn l-art, imma dawk qalulhom il-għala qegħdin tfittxuh qalb il-mejtin lil minu ħaj. Mhuwiex hawn, imma qam. Ftakru x'kien qalilkom meta kien għadu fil-Galilija, meta qal jeħtieġ li bien il-bniedem jingħata f'idejn il-mitimbin, ikun mislub, u fit-tielet jum iqum mill-Imwiet. U huma ftakru kliemu. Telqu lura minn ħdejn il-qabar u marru jagħtu l-aħbar ta' dan kollu lil-11 u lill-oħrajn kollha. Kienu Marija ta' Magdala u Ġwanna u Marija ta' Ġagbu u n-nisa l-oħra li kellhom magħhom. Imma kienu li qalu dam l-Apostli. Imma d-diskors tagħhom l-Apostli stħajluh tewdin u ma jemnuhomx. Madankollu Pietru qam u mar bġirja waħda lejn il-qabar. Tbaxxa biex iħares imma ma rax ħlief faxex u raġa lura d-dar maġġeb bli kien ġara. Il-kelma tal-Mulej. Id-diskors ta' Marija ta' Magdala, ta' Ġwanna, ta' Marija ta' Ġagbu u n-nisa l-oħra. L-Apostli ħasbuh tewdin. San Luqa bħalma jagħmel anke San Mark ma jiċċensurax id-diffikultà li kellhom l-Apostli biex jemnu dak li kien ġara.
Id-diskors tan-nisa l-Apostli jgħidilna San Luqa fil-kapitlu 24 stħajluh tewdin ma jemnuhomx. San Mark fl-aħħar kapitlu tal-Evanġelju tiegħu jirrakkonta li id-disċipli baqgħu jiddubitaw sal-aħħar. U nistgħu ngħidu li mhumiex weħidhom f'dawn l-20 seklu minn din il-ġrajja li qegħdin infakru il-lejla. Ħafna huma dawk li quddiem il-qabar vojt li il-post tiegħu għadu ma nasallum għaliex fis-7 seklu il-Persjani kienu erduh totalment il-qabar, abbaqa ftit il-ħitan tal-ġnub imma għadhom hemm. Quddiem dak il-qabar vojt id-domanda hija naturali, imma x'ġara tassew? Eżis katekumeni, serħu raskom. Il-Knisja f'dawn l-20 seklu bix-xhieda ta' ħafna nsara qalbina li taw ħajjithom għal din il-fidi. Illum qed tikkomunikalkom u għandha l-ferħ kbir li tagħtikom dak li tlabtu. Meta jiena staqsejtkom fir-riti ta' tħejjija x'titlob mill-Knisja inti? Intom għettuli il-fidi. U jiena erġajt insistejt magħkom fir-rit ta' tħejjija. X'tistenna inti mill-fidi? Se tagħtik il-fidi? U intom għattuli il-ħajja ta' dejjem. Illum aħna ferħanin ħafna li intom qed tissieħbu fil-familja tagħna li nemmnu li Ġesu miet tassew u qam tassew mill-Imwiet. Quddiem l-awtoritajiet ta' din id-dinja, Pilatu, Erodi, Ġesu għaddewh ta' preżuntus u ta' miġnun. Erodi xtaqu li għamel miraklu. Aqqas kelma ma qallu Ġesu. Għaddieħ biż-żuffjett ta' miġnun u libsu libsa tlellex. L-irġiel li jidru lin-nisa twajba fl-ewwel jum tal-ġimgħa m'għandhomx il-libsa tlellex tal-imġienen, imma għandhom libsa tiddi. F'daqqa waħda dirulhom qudiemhom żewġ tirġiel libsin il-bies jiddi. Illum intom tirċievu il-libsa l-bajda tal-Magħmudija. Ftakru li mhijiex libsa tlellex bil-fruwa ta' din id-dinja. Intom m'intomx qed tilbsuha għax moħħkom ħafif.
imma l-libsa li qegħdin tilbsu din ix-xalla bajda li se tilbsu wara li titamdu bħalma aħna l-bisnija meta konna ċkejknin, tfakkarkom fil-Mulej li libbiskom bih innifsu. Bħalma jedinna l-Apostu missierna ilbsu il-bniedem il-ġdid. Imma tfittux it-tlellix ta' din id-dinja, laqas l-approvazzjoni tad-dinja, għaliex aħna l-insara, aħna glorja tad-dinja ma fl-istess kien sinjal li jmeruna. Illum il-Knisja tikber fin-numru permezz tagħkom. U peress li l-Mulej jaħsilkom bl-ilma tal-Mammudija mid-dnubiet kollha ta' ħajjitkom. Illum tikber ukoll fil-qdusija. Wara il-qari li smajna mill-profeta fejn il-Mulej permezz ta' Eżekjel jgħidilna irrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom, mill-idoli kollha tagħkom insaffikom, natikom qalb ġdida u ruħ ġdida inqiegħed ġo fikom. Inneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u natikom qalb tal-laħam. Inqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi. Dan hu li qed jagħmel il-Mulej fikom eżis katekumeni. Dan li rrid jagħmel fina il-koll f'kull wieħed u waħda minna. Illum irid iġeddidna. Il-Knisja illum tuża żewġ elementi li jistgħu jkunu ta' erda u ta' purifikazzjoni, in-nar u l-ilma. Jekk iridu nifhmu x'jiġifieri dawn l-elementi jeqirdu, niftakru f'ġara it-tnejn li għadda f'Notre Dame de Paris, in-nar u l-ilma. Il-Knisja llum tbirikom daw iż-żewġ elementi li aħna nsibu fin-natura. U televhom bħala sinjal ta' dik il-qawwa tal-Mulej li għammidna bl-ilma u n-nar. Bħalma jgħid Ġwanni il-Battista. Warajja ġej xi ħadd li għammidkom bl-ilma u n-nar. Ġesus jgħid, hemm nar u kemm nixtieq li diġà qabad. Dan huwa n-nar tal-Ispirtu Qaddis tiegħu. Il-profeta Eżekjel jgħid inqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi. It-talba li l-Knisja titlob wara l-profezija ta' Eżekjel għandha attwalità straordinarja. Ħatara u tifhem id-dinja kollha li kull ma ġarraf jerġa' jinbena, kull ma qdiem jiġġedded u kollox jerġa'
isir sħiħ. Din hija iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla. Din hija lajta tat-tama li toħroġ mill-qalb tal-Knisja li ġġeddet il-fidi tagħha fl-arus tagħha imsallab u llum irxuxtat. U lajta tagħha hija mhux biss għall-familja tagħha, imma d-dinja kollha. Ħatara u tifhem id-dinja kollha li kull ma ġarraf jerġa' jinbena, li kull ma qdiem jiġġedded u kollox jerġa' isir sħiħ. Din hija kelma tal-profezija li l-awtur tal-Apokalissi ipoġġiha fuq fom il-Mulej Ġesu. Ara, jien se nġeddet kollox. U hekk jixtieq jagħmel illum il-Mulej fil-qalb tagħna. Mhux tabxejn il-Knisja fit-talba prinċipali ta' dan il-lejl titolbu biex aħna niġġeddu fir-ruħ u fil-ġisem u nkunu nistgħu naqdu lill-Mulej b'qalb safja. Waqt li nilqakom fil-familja ta' Ġesu, nimmarkakom bis-salib imqaddes tiegħu eżis katekumeni. Jiena nitlob għalikom biex tkunu nsara tassew. I would like to greet our catechumens that do not yet understand Maltese. It will happen gradually, but it takes time. It's not an easy language, you know. First of all, welcome into the family of Jesus. When the apostles heard the women say that the tomb was empty, they really didn't believe them. And in these 20 centuries since the resurrection, we have had members of the family who go from moments of doubt. But today, the Church wants to answer your request at the rites of preparation for baptism. When I asked you, what do you want from the Church? What are you asking? And you told me, faith. And then I asked you, but what does faith do to you? What does it bring you? And you told me, eternal life. Now, the liturgy of this most solemn vigil speaks about renewal, purification. The Church uses two symbols of destruction, but also of purification, fire and water. And it blesses them because these elements that we find in nature become, with the grace of God, an external sign of our inner purification, of a renewed freedom, the freedom to belong to Jesus, the freedom to tell Jesus, here I am, purify me, make me a member of your family. I believe you are my Savior, the crucified and risen Lord. Welcome to the family of Jesus. The shawl that you will receive as an image of the garment of a newly found belonging, being the adoptive children of God, is not
a garment of vanity, but it is the garment of grace, of mercy. Welcome into the family of Jesus. Kuti eżis ninaqdu qalb waħda u bit-talb tagħna nqawwu t-tama ta' dawn ħutna biex issa li se jitnislu mill-ġdid bil-ma'mudija Alla l-missier li jista' kollox fil-ħniena tiegħu jagħtihom kull għajnuna meħtieġa. Samaria Omalla Itlob għalina San Mikil Itlob għalina Anġli għaddisa ta' Allah Itolbu għalija San Juan Battista Itlob għalina San Giuseppe Itlob għalina San Pietru San Paul Itolbu għalina Sant'Antlia Itlob għalina San Juan Itlob għalina San Giuda Taddeo Itlob għalina Santa Maria Maddalena Itlob għalina San Stefano Itlob għalina Sant'Ignazio ta' Antiochia Itolbu għalina San Laurens Itlob għalina Santa Perpetua o Santa Felicita Itolbu għalina Santa Agnese Itlob għalina Santa Agata Itlob għalina San Gilgol Itlob għalina Santu Istin Itlob għalina
Sant'Atanasio, itlob għalina, San Basilio, itlob għalina, San Martin, itlob għalina, San Benedetto, itlob għalina, San Francisco, San Domingo, itolbu għalina, San Francisco Saverio, itlob għalina, San Giovanni Maria Vianney, itlob għalina, San Carlo Borromeo, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Pleca, itlob għalina, Santa Catarina ta' Siena, itlob għalina, Santa Teresa ta' Gesù, itlob għalina, Beato Nazio Falson, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, Qaddisin kollha ta' Alla, itolbu għalina, u liħnina mana, teħlisna nitolbu Mulej, min kull deni, teħlisna nitolbu Mulej, min kull dnub, teħlisna nitolbu Mulej, il-mowta dejjem, teħlisna nitolbu Mulej, l-inkarnazzjoni tiegħek, teħlisna nitolbu Mulej, il-mowt u l-Qawmien tiegħek, teħlisna nitolbu Mulej, l-Ispiritu Santu li xellit fuqna, teħlisna nitolbu Mulej, lilna mitimbin, ismana nitolbu Mulej, għati lil dawn il-mażulin tiegħek jitnissir ġdid bil-grazzja tal-Mamudija. ismana nitolbu Mulej, Għaddes bil-grazzja tiegħek dan l-ilma tal-Mamudija għat-tweli ġdid ta' ulidek. ismana nitolbu Mulej, Ġesu iben tal-Alla l-ħaj, ismana nitolbu Mulej, Kristus maħana, Kristus maħana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-ħat tal-btana. U Alla ta' dejjem li tista' kollox,
kun magħna bil-misteri tal-imħabba tiegħek bla tarf u ibat l-ispirtu tal-adozzjoni biex toħloq popli ġodda li jiġu mwilda lik fil-fonti tal-Magħmudija biex dak li jseħħ bil-qadi u li tagħna jseħħ tassew bil-qawwa tiegħek tal-għaġeb bi Kristu Sidna. U Alla, b'qawwa li ma narawiex bil-għajnejn tal-ġisem, inti ħejjejt l-ilma li inti ħlaqt biex juri l-grazzja tal-Magħmudija. Fil-bidu tad-dinja l-Ispirtu tiegħek infirex fuq l-ilmijiet biex san dak iż-żmien stess l-ilma jieħu fejn nifsu l-qawwa li tqaddes. L-ilma tad-dilluvju inti tajtna sinjal ta' tweli ġdid biex bil-misteru tal-istess ilma jinqerdu drawwiet ħsiena u jitnislu id-drawwiet tajba. Inta għaddejt li l-Ulit Abraham fl-inxief minn nofs il-Baħar tal-Qasab biex il-poplu tiegħek meħlus mill-jasar tal-Farawun ikun xbija minn qabel tal-poplu Muhammad. Ibnek Ġesu Kristu wara l-Magħmudija tiegħu minn Ġwanni fl-ilma tal-Ġordan kien ikkonsagrat minnek fl-Ispirtu Santu. Waqt li kien imdendel mas-salib, ħareġ minn ġembu ilma imħallat bid-demm. Wara li qam mill-Imwiet, ordna lid-dixxipli tiegħu u qalilhom morru u għallmu l-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Ħares mill-Mulej lejn il-Knisja tiegħek u iftħilha l-għajn tal-ilma tal-Magħmudija. Għamel li dan l-ilma jilqa' fih il-grazzja ta' ibnek mill-Ispirtu Santu. Biex il-bniedem li inti ħlaqtu xbija tiegħek jinħasel minn kull tidnis qadim ta' dnub permezz tas-sagrament tal-Magħmudija. U mill-ilma u l-Ispirtu Santu jirxoxta bħala iben ġdid tiegħek. Nitolbuk Mulej biex il-qawwa tal-Ispirtu Santu permezz ta' ibnek Ġesu Kristu tinżel fl-ilma ta' dan il-fonti. Biex daw kollha li bil-Magħmudija jindifnu fil-mewt ma' Kristu iqumu miegħu għal ħajja ġdida bi Kristu Sidna.
Jersqu dawk li se jirċievu l-mamudija mal-parrini tagħhom. Let those who are about to receive baptism come forward with their godparents. Maria Muru Beltran, Timea Bute, Domenica Kapkova, Lilia Farrugia, Dishan Sherry, Ibrahim Shah, Christina Turkan Yasa, Li N. Zhang. Tiġtu l-dnub biex tgħixu fil-ħelsien tal-tawliet Alla? Do you renounce sin so as to live in the freedom of the children of God? Tiġdu l-erq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom? Do you renounce the lure of evil so that sin may have no mastery over you? Tiġdu l-xitan li anqal u jħajjar għad-dnub? Do you renounce Satan, the author and prince of sin? Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art? Do you believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth? Temnu intom Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna, li twilet minn Marja Verġni, bata u miet u difnuh, qam minn bejn l-imwiet u qiegħed in-naħa tal-lemin tal-missier? Do you believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was born of the Virgin Mary, suffered death and was buried, rose again from the dead, and is seated at the right hand of the Father? Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra tad-nubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem? Do you believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting? Maria Muru, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Timea, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Dominica, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Lilia, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Għajxan, jina namdek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Sant. Ibrahim, jina namdek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Sant. Kristina Turkan, jina namdek, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Liani, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ulidi jintom sirtu ħolqien ġdid u lbistu lil Kristu. Ilbsu din li libsa bajda u żommuha fuqkom bla teba, sa ma taslu quddiem it-tribunal ta' Sidna Ġesu Kristu ħalli jkollkom il-ħajja ta' dejjem. My sons and daughters, you have become a new creation and have clothed yourself in Christ. Receive this baptismal garment and bring it unstained to the judgment seat of our Lord Jesus Christ, so that you may have everlasting life.
Parrini jersqu u għatu d-dawl lill-insara l-ġodda. Intom sirtu dawl fi Kristu, imxu dejjem bħala wliet id-dawl u ibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidi biex meta jiġi l-mulej tmorru tilqgħuh u jdaħħalkom fl-amara tas-sema mal-qaddisin kollha. You have been enlightened by Christ. Walk always as children of the light and keep the flame of faith alive in your heart. When the Lord comes, may you go out to meet him with all the saints in the heavenly kingdom. Eżis insara ġodda, intom twelidtu mill-ġdid fi Kristu sirtu membri tiegħu u tal-poplu saċerdotali tiegħu. Se jonqos li tirċievu l-Ispirtu Santu li ssawwab fuqna. Il-mulej batu fuq l-apostli narajt il-50 u huma u s-suċessuri tagħhom għaddewh lill-imam din. Għalkemm intom ukoll se tirċievu il-qawwa mweda tal-Ispirtu Santu ħalli jsiru tixbħu iżjed lil Kristu, tkunu xhieda tal-passjoni tiegħu u tal-Qawmien tiegħu mill-Imwiet u tkunu membri ħabbrika tal-Knisja għal-bini tal-ġisem ta' Kristu fil-fidi u fl-imħabba. My sons and daughters, born again in Christ by baptism, you have become members of Christ and of his priestly people. Now you are to share in the outpouring of the Holy Spirit among us, the Spirit sent by the Lord upon his apostles at Pentecost, and given by them and by their successors to the baptized. A promised strength of the Holy Spirit which you are to receive will make you more like Christ and help you to be witnesses to his suffering, death, and resurrection. It will strengthen you to be active members of the Church and to build the body of Christ in faith and love. Ħuti eżis nitolbu l-Alla l-mistier li jista' kollox. Għal dawn l-insara ġodda biex fit-tiba tiegħu isawwa fuqhom l-Ispirtu Santu ħalli jwettaqhom bil-kotra tad-doni tiegħu u bid-dilka tiegħu jagħtihom xeb sħiħ ma' Kristu li ben ta' Alla. O Alla li tista' kollox, missier Sidna Ġesu Kristu. Inti tajt welid ġdid lil dawn il-qaddeja tiegħek mill-ilma u l-Ispirtu Santu u ħlisthom minn dnubithom. Ibad fuqhom mulej l-Ispirtu Santu id-difensur. Għatihom l-Ispirtu tal-erf u d-den, l-Ispirtu tal-għaqal u l-qawwa, l-Ispirtu tax-xjenza u tal-pjetà. Imlihom
bl-ispirtu tal-biża' tiegħek bi Kristu Sidna. Maria Muru, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Timea, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Dominica, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Lilia, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Dasha, hu s-siġil tad-don tal-Ispiritu Santu. Il-paċi miegħek. Ibrahim, hu s-siġil tad-don tal-Ispiritu Santu. Il-paċi miegħek. Christina Turkan, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you. Diani, be sealed with the gift of the Holy Spirit. Peace be with you.
Waqt li Peter id-diaknu jimla satlab lil mambirek ta' minna tuċabċipa li l-insara l-ġodda. U tjeżis dan l-ilma li sen roxxu fuqna ifakkarna fil-mamudija tagħna. Irroddu ħajli l-Alla l-missier tagħna li bil-Qawmien ta' ibnu mill-Imwiet fil-mamudija tagħna li konna sem il-ħajja ta' dejjem. Nitfu x-xemat.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-Mulej talbu l-offerti tal-poplu tiegħek biex dak kollu kien mibdi bil-misteru tal-Għid, bil-għajnuna tiegħek ikollna ta' fejqan, ħalli naslu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-Mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj l-Mulej Alla tagħna. Sewa xira tas-sew Mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-lejl li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-Għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit tad-dinja, bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna, u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena, u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni u mal-isfijiet kollha li ħadnu u jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar Mulej għaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom.
biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom, jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma jresqu talbu x-xewqat tagħhom quddiemek, Alla ta' dejjem, ħaj u veru. Mseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-lejl qaddis tal-Qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem mill-Imwiet. Inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Om l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu. Tal-Urs tagħha San Ġusepp, tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Grisogonu, Ġwanni u Pawlu. Kozma u Damjan tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom ejna f'kollox u ħarisna. Il-qani tolbuk Mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll fisem dawk li joġbok tnissel mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu u taħfrilhom dnubietom kollha. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisha il-qaħħa biex isir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Għażiż Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħal ħobs fil-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajneh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Għażiż, fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr, birek, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek Mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u namlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-Qawmien tiegħu mill-Imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Nofru lis-Sibt tiegħek bla tarf, mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa, bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem. Il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma
bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna lkoll li nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, nimtlew kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll Mulej fil-qaddeja tiegħek telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mawlija għalli jistrieħu fir-raqda taslim. Ħenna lihom Mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u slim bi Kristu Sidna. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin appostli u l-martri tiegħek. Giovanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Ignazio, Alessandro, Marcellino, Pietro, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom, mhux għall-merti tagħna, iżda għall-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih Mulej dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu flimkien bħala familja mal-imam din ġodda kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-Imwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet ta' dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Xerret fina Mulej l-Ispirtu tal-imħabba tiegħek u bħalma tnajtna bis-sagrament tal-Għid, hekk ukoll fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu l-koll qalb waħda bi Kristu Sidna. Nirringrazzjakom ħafna tal-li inaqqattu bħala poplu ta' Alla l-lejla biex inġeddu il-wedit tal-Mamudija niġġeddu fil-Mulej. Fil-bib se jkun hemm seminaristi li se jqasmu fl-ixken żgħar bl-ilma imbirek il-lejla u anke santa li fiha tistgħu tużawha d-berik tal-familji. Nixtieqkom tilqgħu dan l-ilma mbirek bħala sinjal tal-ħnien għall-grazzja u l-imħabba ta' Alla għall-familji kollha tagħkom. U nixtieqilkom mill-qalb lejt it-tajjeb mimli kull ġid u kull barka. Il-Mulej magħkom. Dilkom li nġbartu hawn illum għal din il-festa solenni tal-Għid. Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu u fil-ħina tiegħu iħariskom mill-kull tiġrib ta' dnub. U li ġeddidkom għal ħajja ta' dejjem bil-Qawmien ta' ibnu l-waħdini mill-Imwiet u wettaqkom fit-tama tal-ħajja bla tmiem. Bħalma fakkartu bil-ġabra il-passjoni tal-Mulej u issa qed tifirħu bil-festa tal-Għid, wassalkom ukoll bil-grazzja tiegħu il-Mulej fil-festa tal-għena ta' dejjem fis-sema. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom għal dejjem.